Huwa evidenti li Għawdex u Lawċin ġew minsija mill-Gvern. Il-proġett tal-metro ħallina barra kompletament. Huwa dan il-ħsieb komuni li ġie espress minn diversi sindki u kunsillieri li fl-aħħar jiem qasmu l-ħsibijiet tagħhom mal-Gazzetta Malta Independent on Sunday. Boħrajn jisqallu ma' Net News li dan il-proġett maġġuri huwa konferma li għall-Gvern Għawdex mhux importanti. Kuntrast ċar mal-proposta tal-metro li kien preżenta il-Partit Nazzjonalista fl-2017 u li effettivament kienet taqqat lil Għawdex ma' Malta b'linja ta' metro bejn iż-żewġ gżejjer. Mal-Independent il-President tal-Reġjun Samuel Azzopardi stqarr li dan il-proġett li se jiswa lill-poplu Malti madwar 6.2 biljun euro għandu bla dubju ta' xejn jinkludi lil Għawdex. Azzopardi stqarr li għalkemm hemm ħsibijiet diverġenti fuq l-idea tal-mina, il-Kunsill Reġjonali kien unanimu fuq il-bżonn li l-metro għandha tinkludi lil Għawdex bħala parti minn netwerk nazzjonali. Samuel Azzopardi irrimarka fuq l-ineffiċjenza tal-metro għaliex l-uniku nies li se jibbenefikaw minn dan il-proġett huma n-nies fil-Lvant ta' Malta biss. L-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu ta' Għawdex ukoll iddikjarat illi huwa importanti li Għawdex ikun parti minn dan il-proġett, iżda skont il-Ministru Ian Borch jekk isir hekk il-proġett ma jkunx vijabbli. Diversi Għawdxin li tkellmu ma' dan l-istazzjon għalunna li din hija prova oħra kemm il-Prim Ministru huwa tassew onest fi kliemu meta kontinwament qed jinjora l-Gżira Għawdxija.